Nerġgħu intennu l-avviż importanti ħafna li kulħadd joqgħod fil-post li tawh l-ushers. Nibqgħu il-ħin kollu bil-maskra, ma nqumux mill-post jekk ikollna bżonn insejħu lil xi ħadd mill-ushers. Dan importanti ħafna biex nieħdu kura ta' xulxin għas-saħħa ta' xulxin. Natukom il-lejla tajba, inselmulkom mill-pjazza jew it-suntir ta' quddiem is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Ar Pawdex, se nwaslulkom ix-xandira diretta tal-Velja Djoċesana tal-Għid tal-Assunta għal din is-sena 2021. L-aħħar ftit sigħat ix-xemx fil-punent ta' Għawdex ħalliet posta għal-lejla, id-dalma tal-lejla illi ddaħħalna fis-sollennità diġà ninsabu fil-vġili tal-Għid tal-Assunta, l-vġili tas-sollennità tat-tluħ fis-sema ta' Omna il-Verġni Marija. Festa tant għażiża għall-poplu Nisrani, festa illi il-poplu Awċi u Malti jiċċelebra bil-kbir, mhux biss għax diversi huma il-parroċċi, il-knejjes, il-kappelli illi jożżuha bħala it-titular tagħhom, imma wkoll għaliex Marija Assunta hija l-patruna speċjali tal-Gżejjer Maltin. U nqimuha l-lejla, nitolbuha waqt li nisru magħha u niftakru fil-ħwejjeġ kbar illi jagħmel magħha l-mulej meta ippermetta illi l-ġisem tagħha wara r-raqda ta' 3 ijiem jiġi mtella glorjuż fis-sema bir-ruħu l-ġisem fuq il-kori kollha tal-anġli. Il-Katedral ta' Għawdex u dan is-Santwarju Nazzjonali f'Tapinu it-tnejn iqimu lill-Assunta bħala t-titular tagħhom. Fil-Katedral bħalissa f'dawn il-ġranet qed jiġu iċċelebrati il-festi fġieħ it-titular ta' dan il-maqdes ewlieni tal-Gżira. Imma f'dan il-lejla għażiż hawnhekk Tapinu jinbidel fil-ġenna għaliex il-poplu Nisrani jinġema' sabiex jiċċelebra il-liturġija tal-lejl, il-liturġija tas-sara illi jiddaħħalna ftit fil-jum għażiż tal-Għid tal-Assunta il-15 ta' Awwissu. Ejjew nidħlu f'dan l-ispirtu ta' talb illi aħna se nippruvaw indewqukom lilkom illi tinsabu seguna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, il-paġni ta' Facebook, ta' YouTube, permezz ta' live streaming ieħor illi qed jiġi ikkollegat magħna f'dawn il-momenti, permezz tat-televiżjoni insellmu lil dawk illi qegħdin iseguna jew se jkunu jseguna dalwaqt permezz ta' Shake Television, kif ukoll diversi stazzjonijiet tar-radju illi llejla jingħaqdu magħna, anke fost l-oħrajn Radio Marija. Dan huwa mument għażiż u qaddis minkejja li din is-sena għal darb'oħra ninsabu limitati minħabba ir-restrizzjonijiet tal-COVID-19, imma f'rispett sħiħ lejn il-miżuri mitluba mill-awtoritajiet tas-saħħa, it-suntir spazjuż ta' quddiem is-Santwarju ta' Pinu illi l-lejla seta' jilqa' bewieħed ieħor il fuq minn 400 ruħ għal din iċ-ċelebrazzjoni se jkun il-post illi fih tiġi ċelebrata din is-sara. Il-kor djoċesan ta' Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli b'Marita De Battista fuq il-pjanu kif ukoll Jacob Portelli fuq l-arpa sejjer janima iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Diversi saċerdoti inġabru flimkien ma' Monsignor Isqof Anton Tewma li se jmexxi il-quddiesa tal-Vġili tal-Assunta. Imma qabel il-quddiesa l-ewwel mument se jkun dak tal-velja bil-kant tas-salmi, bil-qari tas-salmi anzi, u anki billi nisimgħu siltiet mill-liturġija kemm
tal-Vant u kemm tal-Punent tal-Knisja illi se jmexxi id-djaknu l-ġdid tal-djoċesi tagħna ġie ordna djaknu propju xarejn ilu f'Ġunju li għadda, djaknu Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Qala. Għalhekk l-ewwel mument ta' din il-velja sejjer jikkonsisti fil-kant ta' innijiet, qari ta' salmi li għalihom aħna mistednin nwieġbu permezz ta' l-antifoni Marjani illi se jidhru wkoll fuq l-screens tagħkom intom illi qegħdin issegwu, u anki l-qari sabiħ ta' siltiet mis-Santi Padri propju biex jenuna nirriflettu dwar dan il-misteru hekk kbir tal-assunzjoni ta' Omna il-Verġni Marija. Il-kor ikanta innu illi ġie miktub apposta sabiex jakkumpanjana f'dawn il-xhur li qegħdin ngħixu ta' diffikultà fil-fatt iġib l-isem Marija mill-Mart ħarisna. Inġbarna hawn fuq is-santir ta' dan is-santwarju għażiż. Imqarjek b'numru limitat ta' persuni minħabba s-sitwazzjoni partikolari li qegħdin ngħixu. U dan ħanamluh biex bħala familja waħda niċċelebraw il-Għid tal-Assunta. Inselmu għalhekk lil dawk kollha li jinsabu maqudin magħna permezz ta' televiżjoni, Radju Marija u mezzi soċjali oħra. Ħajitla llum minn dan iċ-ċenaklu it-tifħir tagħna u jinżel fuqna, fuq il-familji tagħna, fuq il-morda u dawk kollha li jduru bihom grazzi mis-sema. Din hi il-festa tat-tama nisranija. Il-festa li tfawwar qalb kull nisrani b'ferħ qaddis. F'dan il-lejl il-Knisja titfaħar sita fuq il-Verġni mbierka u fija tara żbuħija tal-arusa imżejna lesta biex tiltaqa' mal-arus divin. Għax dan u lejt tal-Verġni mbierka. Jekk hawn xi persuni li jixtiequ jirċievu s-sagrament tal-qrar, ħajersu lejn l-eqreb saċerdot waqt li nżommu dejjem id-distanza mitluba u nitolbu l-għajnuna jekk ikun hemm bżonn. Għalhekk ħanatu bidu għaċ-ċelebrazzjoni billi nilqgħu fostna l-ċelebrant id-djaknu Gabriel Vella
biex faqda sħiħa mal-Knisja tal-Vant infaħru lill-Alla binnijiet u salmi. Il-kant ser ikun animat mill-Kor Dioċeżan ta' Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorjan Portelli. Għalhekk inqumu bil-wieqfa. Se nisimgħu l-ewwel innu kantat minn Pamela Bezzina. Islim għalik huwa innu li hija kkomponiet hija mużika oriġinali tagħha fuq il-talba sabiħa tas-sliema propju bħal żmien sena sabiex tiċċelebra lil Marija anke f'dan iż-żmien diffiċli li qed ngħixu fih iż-żmien tal-pandemija. Kienet inizjattiva li ħadet id-Djoċesi ta' Għawdex flimkien mas-Santwarju ta' Pinu li kantanti differenti Għawdxin jagħtuna siltiet mużikali u jaqsmuhom mal-poplu. Nisimgħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ta' Kristu rxoxt li llum tella fis-sema lill-Ommu il-Verġni Marija timna l-qlubkom u tibqa' magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti, f'dan il-lejl ta' festa ninaqdu mal-Knisja kollha
u b'fidi sħiħa fil-misteru tal-qawmien nistqarru dak li tkanta l-liturġija Biżantina. Il-qabar u l-mewt ma rebuħux fuq l-om ta' Alla li qatt ma tieqaf tidħol għalina u tressaq talbna. Dak li tnisser f'ġuf verġni tella għal-ħajja li l-om il-ħajja. Nimtlew mela b'ferħ qaddis u nfaħru lil Kristu bidu u kawża tal-qawmien tagħna li llum tella ħdejh lill-om safja u trasfigura fid-dawr glorjuż tiegħu, ġbija ħajja tal-Knisja futura. Noqogħdu bil-qiegħda. Il-ħajja tan-Nisrani hija waħda ta' stennija għas-Salvatur. Aħna ngħidu nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Il-Verġini Marija tallimna nisru u tistedinna biex bħala nożżu f'qalbna il-kelma ta' bina. Għax fih qalbna tistrieħ. Għal dan is-salm inwieġbu permezz tal-antifona li nsibu fuq il-karti. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Jienet lil-mulej, int Sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Ngħidu tul. Flimkien. Tul dan lejl aħna nisru Alla bl-imsiba f'idejna u li bsaq il-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija. Il-kejl tal-art li taxxa, mesni sem tas-sewa l-qalbi. Flimkien, tul dan il-lejl, aħna nisru Alla bl-imsiba f'idejna u li bsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk tfetx il-jum. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Tul dan il-lejl aħna nisru Alla bl-imsiba f'idejna u li bsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Intallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-mirja tal-ferħ quddiemek, hemm lax għal dejjem flemintek. Tul dan il-lejl aħna nisru Alla bl-imsiba f'idejna u li bsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammel. Tul dan il-lejl aħna nisru Alla bl-imsiba f'idejna u li bsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Smajna hemmhekk il-qari ta' dak l-ewwel salm illi għalih weġibna aħna wkoll u issa ngħaddu biex nisimgħu kidba apokrifa. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu hija tibqa' taqdi din il-missjoni li rċiviet mingħand li Mgħallem Divin. Il-ħajja L-istorja u l-ħajja ta' Marija insibuhom miktuba wkoll fil-kotba apokrifi kif se tgħidilna l-animatriċi f'din l-introduzzjoni. Spiritu Santu huma xogħlijiet tal-ewwel żminijiet tal-Knisja u jagħtuna rakkonti li ma nsibuhomx fil-Vanġelu fosthom it-twelid tal-Verġini Marija kif ukoll l-aħħar mumenti ta' ħajjitha fuq din l-art. Fir-rakkont li ser nisimgħu insibu l-aħħar innu ta' tifħir tal-Verġini Marija lil Kristu bina. Innu li juri s-sentimenti ta' gratitudni ta' Omna Marija lejn is-Salvatur tad-dinja. Infaħrek għaliex inti dbirek lil kulħadd. Imbirek
l-amara glorjuża tiegħek. Imbirkek għaliex inti tagħti d-dawl u ġejt tammar f'ġufi. Imbirek l-opri kollha ta' jdejk li jobduk f'kollox. Imbirkek għaliex inti tbierek lilna. Imbirek il-klim ta' fommok, klim li jagħti l-ħajja u ġimoti lilna. Int kont wetni li meta ħajti tkun waslet fl-aħħar tiġbor ma' ġembi l-apostli tiegħek. Hawn huma u jiena ninsab f'nofshom bħal dil jammiela kif dejjem kont miegħek. Imbirkek b'kull barka. Iva, għandek weda oħra. Kont tgħidli li meta noħroġ minn ġismi jien narak. Ħajja tiegħek, o Marija, kienet ħajja taratti l-ħajr lill-Alla. Om tagħna Marija, bħalek aħna rridu nfaħru lill-mulej. Ibqa' imxi magħna tul it-triq. Urina l-ħwejjeġ kbar li l-mulej jagħmel magħna. Fakkarna fil-ħnina kbira ta' Alla missierna biex narfu imħabtu. Ħatkun minn issa stess ħajjitna innu ta' tifħir lill-Alla sakemm jasal dak il-jum li fih niltaqgħu miegħek fis-sema biex infaħru lill-Alla għal dejjem. Il-Verġni Marija hija ġbija ħajja tal-Knisja. Hija l-arusa fidila lejn il-kelma tal-arus divin. Dan l-innu tal-Knisja Biżantina jistedinna biex nibnu ħajjitna fuq il-kelma ta' Alla. Aħna ħanwieġbu permezz tal-antifona ngħidu flimkien. Tmut inti, o Marija, kif qatt qabar jista' jħaddam fih il-ġisem ta' dik li ġisimha ħaddan lil kbir Alla? Nos f'qalbi l-kelma tiegħek biex qatt ma noffendik bidnubi. Imbirek inti, o mulej, u rini r-rieda tiegħek. B'xoftejja not il-ġudizzi ta' fommok. L-għaxqa tiegħi li nimxi fid-digreti tiegħek. Danu għalija l-aqwa ġid. Flimkien, il-korijiet tal-anġli jgħannu n-nijiet dejn il-qabar li fih ġismek jisrih u li għadu jiddi b'dawl divin. Irrid naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek. Irrid inħares triqatek. Il-ferħ tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ninsa qatt kliemek, o Alla. Jiena barrani f'din l-art, ma naħbi qatt il-kmandamenti tiegħek. Xewqti hija li nagħmel ir-rieda tiegħek dejjem u f'kull ħin. Flimkien, l-art kollha tqimek u tadurak, o Kristu, u tkanta innu ta' tifħir lill-ommok li se jaħtilha minn dan l-ażilju għal ħdejk. Nitolbu. Mulej Alla tagħna li għamilt mill-Verġni Marija modell għal min irid jilqa' u jossi l-kelma tiegħek, iftħilna qalbna għas-smieħ ta' kelmtek u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu għamel li aħna wkoll insiru tempju qaddis li fih tagħmmar il-kelma ħajja tiegħek. Int li inti s-salvazzjoni tagħna. Amen. Il-Knisja mhux biss hija omna, iżda wkoll l-għalliema tagħna. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu hija tibqa' taqdi din il-missjoni li rċiviet mingħand li Mgħallem Divin. Għalhekk ħanisimgħu dak li tallimna dwar it-tluħ fis-sema tal-Verġni Marija. Mill-omelija fuq ir-raqda tal-Verġni Mbierka ta' Sant'Indrija ta' Kreta. Min għandu fidi sħiħa jiġi mingħajr telf ta' żmien. Jiġi fis-santwarju tal-Verġni u frott din l-esperjenza jaraf li sab dak li tant ilu jfittex. Dan jasal għalih permezz tar-rikonċiljazzjoni. Irrikonċiljaw ruħkom ma' Alla.
Araw lajn mingħajr tmiem tal-ħajja ta' dejjem. Intom li tinsabu mejtin, ejjew ixorbu mill-lajn tal-ħajja. Araw ix-xmajjar eterni tal-ħajja. Ejjew intom il-koll sabiex tiksbu l-immortalità. O bint Adam u Malla, o ard verġni, mnejn ħareġ it-tieni Adam, eqdem mill-ewwel wieħed. Liema qabar jista' jagħtik, liema art tista' tilqek, li minn għandha dusitek tinsab il fuq mismewwiet u mill-istess natura tas-sema. Liema ngwent, liema fwieħa l-ġisem tiegħek, dak il-ġisem immakulat mimli tjubija, maħfra, għajn ta' kull perfezzjoni u mingħajr ebda taħsir. Li minnu ġejja id-divinità fejn hemm il-perfezzjoni li permezz tagħha ġejja s-salvazzjoni. Infatti, inti tassew sabiħa u ebda teba ma hemm fik. Bliema xoftejn ser niċċelebraw il-ħruġ tiegħek mid-dinja. Bliema leħen u bliema kliem ser infaħru l-kobor tiegħek. Infatti kull il-sien jigglorifikak, kollu gratitudni. Il-bniedem isejjaħlek om tal-ħajja. Il-qabar ma jistax jilqek. Dak li jħassar ma jistax idallam il-ġisem tar-reġina. Mela mur fil-paċi. Ħalli din l-amara tiegħek tad-dinja sabiex twassal għand il-mulej in-natura maħluqa. Dik in-natura li inti tagħmel parti minna. Tant li diġà sa minn meta kont fost il-bnedmin inti kellek parti żgħira mill-art tagħna. Iżdissa, minn meta ħallejt din l-art, inti kellek parti żgħira mill-art tagħna. Iżdissa minn meta ħallejt din l-art, id-dinja kollha tħares lejk bl-akbar ġieħ tagħha. Idħol fil-glorja tal-għaġeb, fid-dawl etern, fejn tassew hemm il-vera ħajja u s-saltna tad-dawl. Taxxaq bi-sbuħija ta' ibnek. Ejjew issa l-kol flimkien faqda mal-Verġini Marja infaħru lill-Alla l-Missier għal dak kollu li huwa għamel magħna. Permezz ta' ibnu Ġesu rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt. Iż-sbuħija tan-Nisrani tidher fl-imħabba lejn il-kelma ta' Alla billi bħal Marija jozza f'qalbu. Inwieġbu dejjem permezz tal-antifoni. Inħares il-liġi tiegħek għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. U inkun bla xkiel fil-mixi tiegħi għax jiena nfittex il-preċetti tiegħek. Nitaxxaq bil-kmandamenti tiegħek li jiena ħabbejt. Nerfa' jdejja lejn il-kmandamenti tiegħek u naħseb fuq il-preċetti tiegħek. Mimlija mulej l-art bit-tieba tiegħek. Allimni il-kmandamenti tiegħek. Flimkien, ejja sabiħa tiegħek u gawdi il-kobor ta' sbuħija, il-ferħ divin tal-iben tiegħek. Ejja maħbuba u idħol fis-saltna. Ktieb tal-ħajja li fih ġie miktub il-verb, interħi ruħek f'idejn Alla biex jikteb fik il-misteri tas-sema. Mill-kmandamenti tiegħek nirċievi l-erf u għalhekk nobgħod it-triq tal-gideb. Bħal bniedem li jmut, inġejt mitfuna. Issa qum, għażiża Alla, permezz ta' dik l-imħabba li tagħti il-ħajja. Mużbieħ għal passi tiegħi hi l-kelma tiegħek, dawl fil-modija tiegħi. Ħlift u dan nistqarru li nħares il-preċetti tiegħek ta' ġustizzja.
Ekku, liben jinżel u jgħidlek, tider bla mittifsa quddiem il-missier, il-grazzja immensa u sbejħa tiegħi. Ejja sabiħa tiegħi u gawdi l-kobor ta' żbuħija, il-ferħ divin tal-iben tiegħek. Ejja, maħbuba, u idħol fis-saltna. Tal-aġeb u għal-pat tiegħek, għalhekk jien fidil lejh. Il-kelma tiegħek iddawwal u tagħti l-erf lill-lumli. Inrodlok ħajr u Alla tiegħi, għal imħabtek u nanni u iben l-ħnina tiegħek. Friġlejk nadura il-glorja kbira tiegħek. Dur lejja u jkollok ħnina minni, inti li inġust ma min uħobb l-isem tiegħek. Flimkien, ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek u għallimni il-kmandamenti tiegħek. X'se tagħti l-qaddejja lil mulej? X'se jkun ir-rigal tiegħi x'in nidħol fis-sema? Ir-ruħ tiegħi u magħha ġismi wkoll. Il-sini xandar tifħirek għax int tallimni r-rida tiegħek. Il-sini janni kliemek għax ġusti huma il-kmandamenti kollha tiegħek. O Reġina, mis-sema fejn tinsab, dawwar ħarstek lejna u uri lill-uliedek l-imħabba tagħhom. Ejja sabiħa tiegħi u gawdi l-kobor ta' żbuħija, il-ferħ divin tal-iben tiegħek. Ejja maħbuba u idħol fis-saltna. Numu bil-wieqfa u nkantaw. Sejrin issa nkantaw flimkien mal-kor l-innu tas-Sena Marjana, l-innu li nkiteb propju sentejn ilu meta fid-djoċesi ta' Għawdex iċċelebrajna l-400 anniversarju minn meta wasal u tpitter il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu. Innu li nkiteb għal din l-okkażjoni huwa innu tas-sew għażiż li baqa' jitkanta wkoll f'dawn l-okkażjonijiet sbieħ Marjani.
O Marija, itfaħarstek qaddisa fuq dawn uliedek li jinsabu miġbura biex jiċċelebraw id-daħla qaddisa tiegħek fis-sema. U għalhekk nitolbuk ilqa' dan it-tifħir tagħna f'ġieħi 3 ijiem li l-ġisem tiegħek dam fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, Ħarstek fuqna dejjem żomm. Ek spiċċajna l-ewwel parti ta' din il-velja, in-nisrani jiċċelebra l-Eid billi joqgħod madwar il-mejda Ewkaristika biex jagħmel l-ikla tal-mulej. Ikla li trid tfakkarna fil-mejda tas-sema. Meta l-koll flimkien qatt ninġabru ma' Omna Marija, mal-anġli u mal-qaddisin kollha biex nagħtu glorja lit-Trinità qaddisa. Kif aħna bil-wieqfa issa ħanatu bidu għal ċelebrazzjoni ta' Raddi l-ħajr għall-Ewkaristija, insegwu fuq il-karti tal-kant aħna nkantaw ir-ritornell. Dan hu lejl tal-Verġni mbirka. Il-quddisa tal-fġili tal-Eid tal-Assunta tibda propju issa wara dak il-mument ta' talb tal-velja, salmi, kant ta' antifoni u innijiet Marjani. Ekku nilqgħu il-Monsignor Isqof Anton Tewma li issa sejjer joħroġ fuq l-altar waqt li jitkanta dan l-innu sabiħ tal-Eid tal-Assunta, innu illi fih ħafna u ħafna teoloġija ġo fih, għalhekk ejjew nitolbu permezz tiegħu waqt li ninaqdu mas-saċerdoti u l-ġema preżenti.
ippreżentata bħala l-arusa lil ħarruf imsejna bisbuħija l-aktar sofja. Flimkien. Tanu lejt tal-verġni kbirka, tila bil-ġisem fil-glorja ta' smewit, bidu glorjus, għal-Knisja tal-futur, l-Emilja fis-saltra tal-ħallin. U jum ta' tama, illum telet fis-sema l-kewba, li tur il-mixja tal-bniedem il-qadim, braċ ta' dawl ħelu farraġ divin. Dan u jum ta' paċi u ħnina, li arruħtin Alla li hu ħanin, medjatriċi tal-grazzja l-om, li tasses fuq il-passi ta' Flimkien. Tanu lejt tal-verġni kbirka, tila bil-ġisem fil-glorja ta' smewit, bidu glorjus, għal-Knisja tal-futur, l-Emilja fis-saltra tal-ħallin. F'dan il-jum ta' glorja nitolbuk nissir għaddis, ħajiddifina wkoll dak id-dawl li ta' fil-miljatju f'Marija, permezz ta' Kristu ibnek dawl min dawl, u miek jixwi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu, għal diem ta' dejjem. Amen. Alleluja, alleluja. Flimkien. Tanu lejt tal-verġni kbirka, tila bil-ġisem fil-glorja ta' smewit, bidu glorjus, għal-Knisja tal-futur, l-Emilja fis-saltra tal-ħallin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, murija l-lum fitluħ is-sema ta' Marija, u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Inġbarna biex niċċelebraw festa kbira, għax mhix biss festa ta' din il-mara. Imma fija f'din il-mara hemm jien hemm int, hemm id-destejn, hemm it-tmiem jew aħjar il-bidu ta' kull wieħed u kull waħda minna. Biex nitħejjew tajjeb bħalli niċċelebraw kif jixraq din is-solennità. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, imma ejjew narfu wkoll li jidnu bit-tagħna jgħibu fil-ħniena u fil-maħfra ta' Alla fiskiet. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
lilla alla filoli tasmewit. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla inċettajnejk fuq iċ-ċokon tal-Verġni Mqazza Marija, kabbarta billi tajt tal-grazzja li s-sirom ibnek il-waħdini mamul bniedem, u illum ollejta fi glorja tas-sew tal-aġeb, għatina l-għajnuna tat-talb tagħha biex kif salvajtna bil-misteru tal-fidwa, ekku kol tollina fil-glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għodu bil-qeda. Niftu qalbna biex bħal Marija inkunu lesti nisimgħu u nilqgħu il-kelma tal-Alla. Il-qari mhux biss jirreferina għal Verġini Marija, l-arka meħuda f'dar il-mulej, il-ġenna, imma jurina l-ġmiel
li għat nilbsu meta nqumu mill-imwiet. Nisimgħu dan il-qari bil-fidi. Qari mill-ewwel ktieb tal-Kronaki. F'dak iż-żmien David ġema l-Iżrael kollu f'Ġerusalemm biex itella hemmhekk l-Arka tal-Mulej fil-post li kien waqqaf għalija. U hu laqqa flimkien l-uliet Aaron u l-Leviti. Kienu dawn li ġarrew l-Arka ta' Alla u refawha fuq spallejhom bil-lasti kif kien ordna Muse fuq il-kelma tal-Mulej. David qal il-kapijiet tal-Leviti biex jaqabdu uħud mit-tribut tagħhom u jqeduhom bħala għannejja bl-istrumenti tad-daq, arpi, ċetri, ċniċel, biex isemmu għana u daq li jferraħ. Ġibu l-Arka ta' Alla u qeduha f'nofs it-tinda li kien waqqafa David u offrew quddiem Alla sakrifiċċji ta' ħruq u sakrifiċċji ta' slim. Meta temm joffri s-sakrifiċċji tal-ħruq u s-sakrifiċċji ta' slim, David birek il-poplu bisem il-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lill-Alla, inwieġbu għal dan il-qari billi flimkien ma' salmista inkantaw ir-ritornell bil-kliem tal-Verġini Marija. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għaliex u xeħed għajnej fuq iċ-ċokon tal-għaddejja tiegħu, iva min issa il-qudiem kull nisel jisejjaħ linja. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu flimkien. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera il-qawwa ta' driegħu u xerret lil dawk imkabbra f'qalbhom. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Niżel il-onja minn fuq it-tron tagħhom u olla li ċkejknin mela b'kull ġid lil minu bil-ġulonja mbatom il-barra b'xejn. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lill-Abram u nislu għal dejjem. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-ispirtu
Inkomplu nisimgħu l-liturġija tal-kelma wara li smajna l-anja sabiħa tal-Magnificat Marija illi tfaħħar lill-Alla propju għall ġobijiet kbar illi huwa għamel magħha u kompla jagħmel dan meta ollija għal ġieħ miegħu fis-sema bir-ruħu bil-ġisem. Nisimgħu s-sattini qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu il-Korintin, l-ewwel littra. It-tieni qari. Qari mill-ewwel littra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Meta dak li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' taħsir, meta dak li jmut jilbes l-immortalità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Imbelet il-mewt fir-rebħa. Fejni hija mewt ir-rebħa tiegħek? Fejni hija mewt in-nigieża tiegħek? In-nigieża tal-mewt hi d-dnub. Il-qawwa tad-dnub hi l-liġi. Niżżuħajr lill-Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla, Alla ma jaħdimx kif jaħsib għall-bniedem. Ix-xebba verġni issir omm u dan seta' jseħħ għaliex Marija emnet il-kelma tiegħu. U għalhekk ħinja. Issa nqumu bil-wieqfa biex inkantaw bil-ferħ l-Alleluja. Waqt li d-diaknu jgħaddi minn qudiemna bl-Evanġelju, imbaxxu l-kos rasna b'sinjal li aħna lesti li nilqgħu il-bxara tajba li l-lejla sa titħabbrilna u wara li jinqara il-Vanġelu nibqgħu bil-wieqfa għal barka bl-Evanġelju mqaddes. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien qiegħed ikellem lin-nies, kien hemm waħda mara li refet leħinha minn qalb il-folla u qaltlu: Ħien il-ġuf li ġiebek u s-sider li rdajt. Iżda hu qalilha: imma tassew aktar ħienja dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu, nibqgħu bil-wieqfa. Waqt li jitkanta mill-ġdid il-kant tal-Alleluja tifħir lill-Alla għal din il-kelma li għadna kemm smajna, id-diaknu Gabriel Vella jieħu l-ktib tal-Vanġelu u propju minant l-isqof nirċievu din il-barka bil-kelma ta' Alla, l-Evanġelju mqaddes li huwa il-bxara tajba tas-salvazzjoni tagħna. U sejjew nisimgħu il-kelma tar-Rej Spiritwali ta' Djoċesi ta' Għawdex l-isqof Anton Tewma li bħala isqof qiegħed imexxi din hija wkoll esperjenza ġdida għalih propju dawn il-mumenti eżies tal-velja tal-Assunta. Fuq dak il-ħajt, fuq dik in-naħħa, mill-mużajk tal-misteri
tar-Rużarju tal-Glorja. U waħda mill-ikoni sbiħlijem hija propju dik ta' tluħ ta' Marija fis-sema u r-raba' misteru tal-Glorja. U jekk intom xi darba irriflettejtu ftit fuqha jew tajtu każ sewwa tagħha, tindunaw li hemm xbija tal-Madonna mimduda kollha kemm hi kulur kannella, il-kulur tal-art, il-kulur tat-trapp, il-kulur ta' Adam, il-kulur tal-mewt. L-apostli li hemm madwara kif jirrakkonta l-apokrafu, il-ktieb li jirrakkonta il-mewt dormizio, ir-raqda ta' Marija, l-apostli li hemm madwar huma ffokati propju fuq dan il-ġisem mejjed, fuq dan il-kulur tal-art, fuq dan it-trapp kannella. Imma mbagħad lilien fil-background ta' din l-ikona hemm iċ-ċentru tagħha. Hemm Ġesu. U Ġesu f'idejh għandu bħalli kieku tarbija. Dik it-tarbija mhix ħajr Marija. Marija mhix dik li hemm mimduda bil-kulur kannella, l-kulur tal-art, il-kulur tal-mewt, imma Marija twildet mill-ġdid għal ħajja ta' dejjem maquda ħaġa waħda mal-iben tagħha Ġesu. Dan hu l-misteru li qegħdin niċċelebraw illum kif irrappreżentat lilna fl-ikoni biex nippruvaw nifhmu xi ħaġa minn dak li qegħdin infakru. Però llejla ejja nħarsu ftit iktar lejn il-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew inħarsu lejn it-trapp, lejn il-kannella, lejn il-ħamrija, lejn il-mewt illi hemm fl-istorja ta' ħajjitna. Ejjew inħarsu lejn dawk il-mumenti jew dawk l-esperjenzi ta' nuqqas ta' tama. Maħniex se nsibuha bitqila biex nippruvaw niftakru xi episodju jew tnejn minn dawn f'ħajjitna, għax żgur li kollha kemm aħna għandna. U minkejja il-koll kemm aħna qegħdin hawn għax nafu li fil-background u fl-istess ħin fiċ-ċentru tal-ikona tal-istampa tal-ħajja tagħna hemm Ġesu. U minkejja li nistragiljaw nitħabtu biex nemnu li aħna wkoll fl-esperjenzi tal-ħamrija, fl-esperjenzi tal-art, fl-esperjenzi tal-mewt, aħna wkoll nkunu qed nitwieldu għal ħajja ta' dejjem, però ejjew nammettu. Hija ġlieda, il-ġlieda tal-fidi li kultant tajjina. U hawn tidħol Marija. Hawn tidħol il-festa sabiħa u l-festa kbira li qed nagħmlu llejla. It-trapp tal-art jilħaq l-iskop tiegħu, jilħaq il-quċċata tal-funzjoni tiegħu meta jitħallat u jitħawwat mal-veġetali, ma' pjanta, u jsir saħansitra l-enerġija ta' dik il-pjanta. U mir-renju tal-minerali, mir-renju tal-inanimat ta' dak li mhux ħaj, it-trapp il-ħamrija jibda jagħmel parti mill-ħajja minn dak li hu veġetali. L-istess il-veġetali, il-pjanti, is-siġar, il-ħaxejx, jilħaq l-ogħla funzjoni tiegħu meta jsir enerġija, meta jsir saħħa, meta jsir qawwa ta' renju ogħla minnu ir-renju tal-annimali. U jsir is-sustanza, il-ħajja tal-annimal. U l-istess l-annimali jilħu l-quċċata tagħhom, isiru ikel, sustanza qawwa, mhux biss għan-natura, mhux biss għal dak li hawn madwarna, mhux biss biex iċ-ċiklu u ċ-ċirku tal-ħajja jkompli, imma dawn ukoll jiġu immansati mill-bniedem, jitlu f'komunikazzjoni mal-bniedem, jitlu f'relazzjoni mal-bniedem, isiru kumpanija għall-bniedem, kultant tas-servizz tiegħu.
u l-bniedem kif jilħaq l-ola funzjoni tiegħu. Il-bniedem kif jilqa' l-quċċata ta' dak li għalih qiegħed jgħix, ta' dak li għalih huwa msejjaħ. Il-bniedem jista' jilħaq il-quċċata tiegħu meta jitla s-sema. Żomm bil-mod. X'jiġifieri jitla s-sema? Il-bniedem jilħaq il-quċċata tiegħu meta jħalli lill-Alla ikellmu, jedukah, jiffurmah, b'tali mod li l-bniedem ma jibqax sempliċi bniedem. Imma jibda jirraġuna, jibda jaħseb, jibda jħobb. Kif jaħseb jirraġuna u jħobb Alla. U allura meta jien u int, meta aħna nerġgħu lura lejn it-trapp tal-art ta' x'hekk ngħidu, mhux immorru lura għar-renju inferjuri għal dak tagħna. Niġu mikula mill-annimali u mbagħad insiru trapp le mhux hekk. Il-festa tal-lowm tatina l-aħbar sabiħa illi meta mmutu, meta l-bniedem imut, għalkemm bajnejna naraw dak li raw l-appostli f'dik l-ikona ta' Marija mtella fis-sema. Għalkemm bajnejna ma naraw xajr ġisem dajjef li qiegħed jitmermer u jsir trapp, imma fil-fatt il-verità hija oħra. X'inhi l-verità? Il-verità hi li l-persuna tiegħek, il-persuna tiegħi tingħaqad issir ħaġa waħda ma' Alla. U dak li ġara lil Marija, il-festa li qegħdin niċċelebraw illum u d-destin tiegħek hija l-mappa it-triq tiegħi huwa dak li hemm jistennina. U allura l-festa tal-lum tidher għalina bħala lan, bħala l-iskop tal-umanità kollha kemm hi. Il-bniedem mhux maħluq b'kombinazzjoni. Il-bniedem mhux maħluq fid-dinja sempliċement biex jgħix għal ftit snin, għal ftit żmien, jipprova jaħkem u jieħu dak li jista' sakemm idum ħaj għax imbagħad hemm it-tmiem, għax imbagħad jispiċċa kollox. Le mhux hekk. Il-festa tal-lum timmotivana, tibbuttana, tqanqalna, tatina fiduċja illi l-ħajja tagħna il-milja tagħha issiba meta? Meta timbela f'Alla, meta tingħaqad ma' Alla bħalma ġara lil Marija. Meta l-ħajja tagħna umana issir il-ħajja ta' Alla. Imma kieku jkollna nirriflettu ftit fuq il-ħajja ta' Marja nindunaw illi din l-esperjenza kienet diġà bdiet matul ħajjita. Tgħiduli kif? Ġratilha biċċa kbira lil Marija. Hemmhekk insibuha l-ewwel darba fil-Vanġelu. Ġratilha biċċa kbira. Xi ġrala? Xi ħaġa li għan-nies ta' żmienha kienet skandlu. Kienet skandlu. Żgur li qalu bija. Aħna dal-kuntest kollu noħorġu minnu u xek. Għax aħna l-annunċjazzjoni, it-nissejl ta' Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu għarini xi ħaġa kbira. Imma l-kuntest soċjali warrabnieh kollu nsejnieh kollu. Skandlu kbir. Qatt għaddejt int minn żmien li tħossok fil-sin in-nies. Qatt għaddejt int minn żmien li ħassejt li jent jew xi ħadd mill-familja tiegħek ġrat l waħda kbira illi kulħadd qiegħed ipaċpaċ fuqha u jgħid fuqha. Xi ħaġa li lilek iġġalek toħroġ mill-bib il-barra. Kif ħarset lejja din l-esperjenza Marija? Ippruvaw irriflettu ftejt meta trapp tal-art, meta l-ħamrija, meta l-ispirtu tal-mewt jiltaqa' mal-ispirtu tal-ħajja, jiltaqa' mal-ispirtu ta' Alla. Meta l-ħajja tagħna, l-esperjenza dgħajfa tal-ġisem tagħna, tar-relazzjonijiet diffikultużi tagħna jiltaqgħu mal-kelma ta' Alla. Għal Marija kienet grazzja u mhux għalija biss, u mhux għal Ġuseppi biss, imma d-dinja kollha. Dik id-disgrazzja
dak l-iskandlu isir grazzja. U hekk jista' jiġri minn dik l-esperjenza li inti f'ħajtek tara stramba. L-esperjenza li f'ħajtek jew fil-ħajja tan-nies ta' madwarek int bħalissa qiegħed tgħix bil-mistħija. Interessanti allura il-mod ta' kif Marija tħalli lill-Alla idawwa l-esperjenza tad-djufija tal-ħajja tagħha. Is-sempliċi laqa li kellha Marija mal-qariba tagħha Eliżabetta anzjana ma kienitx sempliċement żjara ta' korteżija għax kien ilha ma tara. Ma kienitx sempliċement se tmur tifirħilha għax ġratilha xi ħaġa sabiħa, imma kienet iktar minn hekk. Għaliex? Għax Marija ma kienx biss dik il-kannella li hemm mimduda. Marija ma kienx biss dik il-mara li tirraġuna bil-moħħ u bl-emozzjonijiet ta' bniedem, imma kienet imdawla l-ħin kollu bil-kelma talla. U dan jott mhux biss għal dejk, imma jott għalija, jott għal kull wieħed u kull waħda minna. U dik iż-żjara lil Eliżabetta serviet ta' sinjal ta' xiex, sinjal tal-preżenza ta' Alla, sinjal tad-divin. Eliżabetta, Ġwanni, il-ġrajiet ta' madwarhom kienu għal Marija sinjal tal-preżenza ta' Alla, tal-preżenza ta' xi ħadd li hu ikbar. Il-moħħ ta' Marija ma kienx jara biss lil dik il-mara xwejħa anzjana tqila, imma kien jara lilien, kien iħares lilien, għax Marija kienet lilien minn dak il-kannella. Marija kienet imdawla bil-qawwa tal-Ispirtu, kienet imdawla bid-dawl tal-kelma. U allura dik iż-żjara x'isservi għal Marija? Isservi bħala għotja tagħha nfisha, bħala mument, okkażjoni ta' qadi, okkażjoni ta' mħabba lil din il-mara li kienet tiġi minna. Ma kienx biex żjara, imma kienet lilien, kienet Vanġelu. It-twelid ta' Ġesu, id-diffikultà biex isibu dar. Kemm ikollna diffikultajiet aħna marbutin mad-dar. Kemm hawn warajjes, kemm hawn miż-żewġin żgħar li għandhom diffikultajiet u problemi marbuta mal-lowns tad-dar. Kemm hawn diffikultajiet simili. Kif tħares lejhom Marija? Kif tgħixha Marija din l-esperjenza li tfittex dar m'għandix saqaf? Kif qed tgħixha? Kif tgħixu t-twelid ta' Ġesu far tal-annimali? Din it-taħlita kontinwa li kien hemm fil-persuna ta' Marija bejn ir-raġuni umana, l-emozzjonijiet umani toħta qalb. Min jaf kemm qatet qalba Marija, min jaf kemm beżet Marija. Imma fl-istess ħin din il-biża, dan il toħta qalb, imdawwal bil-fiduċja, imdawwal bit-tama falla. Imdawwal bil-moħħ mistrieħ tagħha li Alla jaf x'inhu jiġri, li Alla qiegħed jieħu ħsiebha, li Alla mhux se jħalliha weħeda. U dik it-tarbija ssir rigal, issir don. Dik it-tarbija illi twildet permezz bil-qawwa tal-Ispirtu minn Marija issir għotja lid-dinja, rigal lid-dinja. Ma tħossix proprjetarja tagħha. Kemm tallimna Marija fil-mod ta' kif aħna nirraġunaw, nikkunsidraw, nqisu il-familja tagħna lil uliedna, dak li nippretendu minnhom, dak li naħsbu għalihom, dak li niddeċidu għalihom. U nistgħu nibqgħu sejrħin bil-ħajja kollha ta' Marija din l-għaġna bejn il-ħamrija u l-Ispirtu ta' Alla. U jekk f'ħajjita Marija sal-aħħar mument tal-ħajja ta' Ġesu fuq din l-art, jekk ħajjita Marija kienet kollha kemm hi bieb miftuħ, qalb miftuħa għal dak li jrid Alla. Għal ġrajja li Alla kien qiegħed iħażżes permezz tal-istorja tagħha. Jekk Marija kienet qalb miftuħa beraħ, allura jista' ikun illi Ġesu ma jkollux qalbu miftuħa beraħ
biex jilqa lil Marija meta hi diġà kienet mimlija bih. Jistax ikun li Alla l-missier ma jkollux qalbu miftuħa beraħ, bib miftuħ beraħ biex meta Marija tgħaddi għal ħajja ta' dejjem tmur kollha kemm hi sħiħa bil-persuna sħiħa tagħha. Palma se jiġri lili, se jiġri lilek, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Din hi l-festa li qegħdin niċċelebraw illum. Bir-raġun l-ewwel qari sabi ħafna mill-ktieb tal-Kronaki din l-arka, din il-biċċa kaxxa li kienet daqshekk għażiża għaliex għax fija hemm il-kelma ta' Alla. Fija hemm it-twavel tal-liġi, fija hemm ftit mill-manna, fija hemm ftit mill-bastun ta' Aaron, hemm is-sinjal tal-preżenza ta' Alla. Min din l-arka? X'inhi din il-kaxxa? Huwa jien, huwa kull wieħed u kull waħda minna. Imma mhux biss, hija d-dinja ta' madwarna. Huma s-siġar, l-annimali, l-pjanti, kollha kemm huma jgħidu preżenza ta' Alla. Preżenza ta' Alla. Ejju nitolbuh lil mulej illum biex bl-interċessjoni ta' Marija mhux biss niċċelebraw festa lila, imma nħallu din il-festa ddawwal l-esperjenzi kollha ta' ħajjitna, mo speċjali dawk l-iktar suwed li għaddejjin minnhom bħalissa. Ejju nitolbu lil Marija biex tatina dak l-ispirtu li jirċeviet, tqawwina bih biex aħna wkoll mhux biss bħala inkunu kapaċi niftħu qalbna biex isseħħ ir-rida ta' Alla fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Imma nħallu lil Alla li qiegħed fina jimlina bit-tama li tant għandna bżonn. Jimlina bil-fiduċja li tant għandna bżonn, mo speċjali fl-esperjenzi fil-ġrajiet anki ta' żmienna li qegħdin ngħixu, anki l-istess pandemija, anki l-istess diffikultajiet oħra marbuta magħha. Ejjew nemnu illi Alla mhux il-barra mill-pandemija, imma Alla qiegħed fil-pandemija. Ejjew nfittxuh fija, ejjew naraw xirejt fija, mhux il-barra minna. Ħafna drabi nispiċċaw preokkupati nitolbuh biex jeħlisna minna għax nimmaġinaw naħsbu li mhux qiegħed fija. Le, il-mulej qiegħed f'dik il-ħamrija. Il-mulej qiegħed f'dak l-ispirtu ta' mewt, il-mulej qiegħed f'dak il-qtieħ ta' qalb. Ejjew nitolbuh lil mulej jatina intelligenza, l-intelligenza tal-ispirtu li kellha Marija, din il-mara kbira, biex il-ħajja tagħna fuq din l-art illum ngħixuha fil-milja tagħha, ngħixuha fil-gradi kollha tagħha, ngħixuha fil-possibilitajiet kollha tagħha. Sfortunatament jiġrilna li ħafna drabi ngħixuha wisq marbutin mal-ħamrija, marbutin mas-swied, marbutin mad-dlam. Il-festa tal-lum tatina t-tama, il-festa tal-lum tatina l-ħerqa, l-entużjażmu, il-ħeġġa, il-fiduċja illi Alla hu verament is-salvatur tagħna, is-salvatur tal-umanità tagħna u jixtieq li l-kol kemm aħna bnedmin dajfejn nilħqu l-milja ta' dak li aħna fih. L-emelija ta' Monsinjur Anton Tewma, l-isqof ta' Għawdex, f'din il-velja tal-Assunta, velja dioċesana mit-suntier tas Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, ifakkarna li l-Assunta jitluħ fis-sema ta' Marija, misteru kbir tal-imħabba ta' Alla għal din l-om tiegħu u wkoll it-tfakkira għal kull nisrani tat-tama tiegħu, it-tama nisranija fejn aħna wkoll qed naslu. Inġeddu l-fidi tagħna, dik il-fidi li rċivejna fil-Mamudija, ħanamlu t-tiġdid tal-wedit tal-Mamudija. Flimkien inwieġbu għal mistoqsijiet ta' ċelebrant billi għal 3 darbiet ngħidu niċħad. Imbagħad bil-kant nistqarru l-fidi tagħna billi nkantaw nemmen. Ħuti Jeżies, bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-Mamudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Ejjew nġeddu l-wedit tal-Mamudija tagħna b'sinjal ta' impenn ġdid. Eżies, tiġħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Iva, niċħad.
tiġħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Iva, niċħad. Tiġħdu lix-xitan li jqanqal u jħajjar għad-dnub. Iva, niċħad. San wieġbu bil-kant. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marja Verġni bata u mietu difnuħ, għam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Kantaw fl-imkien. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox, Missir Sidna Ġesu Kristu, li nissirna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nilqgħu fuqna s-salilma mill-fonti tal-Mamudija biex niftakru fid-daħla tagħna fil-familja ta' Alla u niġġeddu fl-imkien li ħadna fl-impenn li ħadna li nsiru nixbħu lilu fil-persuna tal-iben waħdini tiegħu. Waqt li l-isqof jinżel fost il-miġema sabiex iberika bl-ilma illi kif smajna ifakkarna fil-Mamudija tagħna. Jew niftakru li aħna l-koll nagħmlu parti minn knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Hija l-knisja illi Marija kienet fost l-ewwel dixxiepli tagħha biex ma ngħidux l-ewwel dixxieplu ta' bina Ġesu. U għalhekk aħna nagħmlu parti minn din il-komunità, Marija dritt wara bina Ġesu, imma kull wieħed waħda minna għandna sehem f'dan il-misteru. U Marija hija s-sinjal tat-tama żgura ta' fejn tkun il-wasla ta' kull wieħed waħda minna. Għalhekk l-ilma tal-Mamudija ifakkarna li din il-mixja li bdiet ħdejn il-fonti fil-post fejn ġejna mamdin bħala trabi tkompli mhux sal-mewt tagħna imma għal dejjem fejn Marija issa tgawdi lil bina Ġesu propju għax kienet dik li ġiet assunta imtella fis-sema bir-Ruħ il-ġisem. Illum il-Verġni Marija ġiet imtella fis-sema rebbieħa ma' Kristu għal dejjem. Fiduċja kbira fl-imħabba tal-missier ejjew inresqu it-talbiet tagħna. Verb divin, inta żilt lill-Verġni Marija biex tammar fija bħala farka li ma titħassarx. Ħares l-Knisja tiegħek minn kull tħassir fid-dinja. Kun magħna biex bħal Marija nibnu ħajjitna u l-familji tagħna fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Prinċep tas-Sliem, iqaf mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton u l-isfijiet l-oħra tagħna u mas-saċerdoti kollha. Imlihom bl-erf qaddis u bil-qawwa tiegħek sabiex ikunu tassew għallima u għaddejja tal-poplu tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sultan ta' qlubna, inta għadek sejjaħ biex nagħmlu esperjenza vera ta' mħabba tiegħek. Żejjen il-Knisja tiegħek bżgħażagħ qalbina li ma jibżgħux iwieġbu għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Feddej tal-bnedmin, minn fuq is-salib intajtna lill-ommok biex tkun omna. Ħadd tkun din omna qrib is-sodda ta' ħudna l-morda biex tfarraġhom u tgħinhom jaqdu t-batijiet tagħhom ma' tiegħek.
U hekk is-salib ikun mezz ta' salvazzjoni u triq lejn is-sema pajjiżna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, minn dan is-santwarju għażiż tommok Marija, birek u qaddes il-familji sabiex din omna tas-sema tkun għalina ta' gwida tul il-mixja ta' fidi tagħna. Ħalli nġeddu fik u nikbru fl-imħabba lejn xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, sejt is-sema u l-art. Int qed lill-Verġni Marija Sultana fil-lemin tiegħek. Għamel li jkun jistħoqilna nissibu magħha fil-glorja, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa sa nresqu fuq l-altar tas-sakrifiċċju il-ħobsu l-imbit, il-frott tal-art u xogħol il-bniedem li se jinbidlu għalina fil-ġisem u d-dem tal-faddej. Magħhom noffru x-xogħol u fuq kollox id-batija u l-inkwiet tagħna, il-ferħ u t-tama tagħna, il-familji tagħna. Noffru d-batija u t-talb ta' ħutna l-morda u fuq kollox id-batija ta' tant popli li qed isofru għaliex għażlu li jimxu wara Kristu Ġesu. Inkantaw mal-kor. Mat-talbiet tal-Knisja miġbura hawnhekk fuq it-suntir tas-santwarju ta' Pinu jitilgħu wkoll it-talbiet tagħna, il-Knisja illi tinsab ukoll miġbura fid-djar fejn intom qegħdin issegwu permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Ejjew nagħmlu wkoll offerta ta' ħajjitna ma' dik ta' Marija illi tressaqa għax tħobbna quddiem bina Ġesu. U bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej is-sakrifiċċju ta' tpattija u tifħir li se nofrulek fil-festa solenni tal-Om qaddisa ta' Alla mtella fis-sema. Atina bih il-maħfra ta' dnubietna
u għamel li nroddulek ħajr għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Ħanerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax illum il-verġni Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu u xbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fija. U bekk saret ġbija ta' tama sħiħa u ta' faraġġ għal poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art. Għax jent kif kien xieraq, ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja, Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ngħidulek. Qaddis tas-sewient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, il-Kardinal Marju, l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna
li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nemlu tassew illum iktar mis-soltu li Alla missier u li hemm destejn sabiħ jistennina. Ejjew nemnu li se tispiċċa sew, meta nkunu f'nofs taqliba, f'nofs wiet mudlam. Nibżgħu li se nibqgħu hemm, nibżgħu li dak hu t-tmiem. Illum il-festa ta' Marija mtella fis-sema turina li se tispiċċa sew. U tispiċċa sew mhux biss l-roħ tagħna, imma l-persuna sħiħa tagħna. Fiduċja sħiħa indur lejn il-missier tagħna tas-sema u bi kliem ħuna Ġesu inkantaw flimkien. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għattina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Il-qawmin mill-imwiet jindika kundizzjoni ġdida tal-bniedem, dik definittiva għal dejjem. Ġesu qalilna li min jikol ġismu u jixrob demmu ikollu l-ħajja ta' dejjem u hu iqajmu mill-imwiet. Ġesu jżomma l-kelma tiegħu u diġà qed isir dan il-proċess. Ejjew issa nilqgħu lil Ġesu bil-ferħ. Nozzuh f'qalbna, irroddulu ħajr, nifirħu bih, għax is-Setani qed jagħmel magħna ħwejjeġ kbar. Nitolbukom biex tibqgħu f'postkom sakemm is-saċerdot jiġi qrib tagħkom. Tejjew sabiex nilqgħu l-Ġesu bil-ferħ. Għalkemm intom tinsabu fi djarkom u ma tistgħux tersqu fiżikament ta' tqarbin, speċjalment dawk fostkom morda u anzjani li ma jistgħux ikunu preżenti fil-knejjes tagħna għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa, imma l-mument ta' tqarbin huwa wkoll il-mument fejn il-mulej Ġesu irid joqrob lejna. Jekk aħna ma nistgħux inkunu fil-Knisja, żgur li Ġesu jixtieq ikun f'nofsna u magħna. Ejjew nagħmlu din it-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen illi inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik u nitma' fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Amen. U nħallu lil Marija kif jesprimi wkoll dan l-innu li qed nisimgħu bħalissa, tenna nilqgħu lil bina il-qaddis tal-qaddisin hija takkumpanjana f'din it-tqarbina spiritwali. Minnek ħadna bnin f'dem ta' Kristu llum jinbidel biex jagħmilna l-kol ħenjin. Inna nilqgħu Marija dan il-ħobb sek qaddis sabiex miegħek aħna nfaħru lill-qaddis tal-qaddisin. Ma' Marija miġbura ħajr nroddu lil-mulej b'ġismu kelmtu lilna jsonna jibqa' magħna li ġej. Inna nilqgħu Marija dan il-ħobb sek qaddis sabiex miegħek aħna nfaħru lill-qaddis tal-qaddisin. Infakrukom illi din hija xandira diretta minn fuq it-suntir tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex, il-velja tal-Għid tal-Assunta ninsabu fl-aħħar ftit sigħat tal-14 ta' Wissu u allura diħlin bil-mod il-mod għal-jum qaddis u għażiż għalina l-insara tal-15 ta' Wissu. Marija imtella fis-smewiet. It-titular għażiż ta' dan is-Santwarju ta' Pinu, l-kwadru propju li minnu Omna Marija tkellmet fl-1883 juri lil Marija mtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem akkumpanjata mill-kori tal-anġli. Mis-sema jitberikna tares fuqna bħala tassew is-sultana tal-poplu Malti u Għawċi, Alla u il-Knisja.
O Marija wis grazzjuża, inti l-jom li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità, mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imenija ingawduk fl-eternità. Issa li ħadna sem mill-mejda tas-sema, nitolbuk mulej Alla tagħna biex għat-tieba tiegħek neħilsu minn kull deni li jeddidna. Aħna li nagħtu ġieħ lill-Om qaddisa ta' Alla mtella fis-sema bi Kristu Sidna. Ippermettu li ngħid kelma ċkejkna, l-ewwel qabel kollox nirringrazzjawkom talli imxejtu mar-regolamenti tal-istruzzjonijiet tas-saħħa. Baqa l-aħħar ftit. Għalhekk nitlobkom li issa xi niġu biex noħorġu, ma noħorġux kollha f'daqqa, imma ħallu il-lashers jgħidulkom huma x'ħin għandkom tqumu u toħorġu biex noħorġu bil-mod il-mod u nżommu dejjem id-distanzi kif inhu mitlub. Ħaġa li nixtieq ngħidilkom il-karti li tqasmulkom intom u deħlin jitolbukom tħalluhom x'hawn jew titfgħuhom mal-art imma ħudduhom magħkom. Biex hekk nħallu anke pulitu warajna u ħadd ma jkun jiġbor karti li ma kinux tiegħu. Grazzi, infakkarkom ukoll li barra xin taħorġu qed jinbieħ il-ktieb dwar il-qaddej Alla Dum Mikiel għat-Tard. Din hija 23 sena li qiegħda ssir din il-velja tal-Għid tal-Assunta fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu. Kien Dum Mikiel għat-Tard li dakinhar talab 23 sena ilu talab biex tibda ssejr din il-velja. U propju fl-ewwel velja Dum Mikiel ma setax jiċċelebra u jieħu semm magħna għaliex beda il-mixja tal-marda tiegħu. U fl-ewwel velja, ġifieri 23 sena ilu, għadni niftakar, għadda u flimkien ma' uħtu bil-karozza biex ġien jarana infaħru lill-Verġni Marija għad-don tal-qawmien li rċiviet minn għand bina. Walakin ħeġġiġkom hekk biex issiru ta' fuq dan il-qaddej ta' Alla u titolbu ħjenkom. Min għadu ma kwistax dan il-ktieb jista' jakkwistaħ barra xin toħorġu minn fuq it-suntier. Grazzi u l-festa tajba. Kompli ma' ringrazzjament ta' Frater Gerard, ringrazzja lilu l-ewwel qabel kollox u tmexxija tas-Santwarju ta' Pinu, ringrazzja lis-saċerdoti li konċelebraw lil ħafna volunteeri helpers li intom stess u jien rajna madwarna matul din iċ-ċelebrazzjoni. Nirringrazzja lil kor tal-kant sabiħ u nirringrazzja wkoll l-awtoritajiet tas-saħħa li tawna din il-possibilità sintendi b'attenzjoni kbira minn naħa tagħna biex nimxu ma' restrizzjonijiet tagħhom. Kif qalilkom Fader Ġer nieħdu ħsieb lil xulxejn aħna u ħerġin. Min qalbi nawguralkom festa sabiħa fis-solennità ta' tluħ ta' Marija fis-sema bit-tifkira li kull wieħed u kull waħda minnha msejħin għal ħwejjeġ kbar. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Vergini talora
Rostig helwa nistkennu om Addisa ta'ala talbna intisma f'kull bżonn eħlisna mit-tiġri bibiljati għastema kewba li triq turina kawza ta' ferħan bnedmin u kien tal-midin min. Kollok sabiħa veċi tal-oħra xir samit nissilin blatema inġi u glorja tana kuntarna għalina unidek. Kollok sabiħa veċi tal-oħra Kollok sabiħa inkantaw flimkien mal-Knisja, inkantaw flimkien mal-Kor Djoċesan taż-żgħażagħ li llejla anima din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa fġieħ omna Marija imtella is-sema. Kollok sabiħa tkantala il-Knisja propju anki llum meta qegħdin nisru sabiex għada filgħodu jekk Alla jrid niċċelebraw it-tluħ tagħha fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Wassalnilkom iċ-ċelebrazzjoni tal-velja solenni djoċesana tal-Eid tal-Assunta minn fuq it-suntir tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Ċelebrazzjoni li permezz tagħha tħejjejna għal din is-solennità li l-Knisja Universali tiċċelebra għada il-15 ta' Awwissu. L-animazzjoni bl-għajnuna tal-kor kienet qiegħda takkumpanja dawn il-momenti ta' talb illi tmexxew fl-ewwel parti tagħhom mid-Djaknu Gabriel Vella u mbagħad aktar tard il-Qudiesa li għadna kemm temmejna issa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Smajtu wkoll l-avviż min-naħa tar-Rettur tas-Santwarju Dun Ġerard Boħaġar biex inħajrukom tixtru takwistaw il-ktib ġdid dwar il-qaddej tal-Alla Dun Mikiel Attard illi kien biex ngħidu hekk il-moħħ u l-qalb wara din il-velja meta bdiet tiġi ċelebrata 23 sena ilu. Issa qegħdin nitolbu sabiex jekk inrida Alla narawh ukoll molli għal ġieħ tal-altari kellu tant tal-qalbu id-devozzjoni lejn il-Madonna ta' Pinu u dan is-santwarju. Qabel nagħlqu din ix-xandira infakrukom illi għada permezz tal-live streaming tagħna fuq il-Facebook u l-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex tkunu tistgħu issegwu iż-żewġ ċelebrazzjonijiet prinċipali illi jiċċelebraw bil-liturġija fil-katedral ta' Għawdex, il-katedral tal-Assunta, il-festa, is-solennità ta' tluħ fis-sema ta' Omna Marija. Fid-9 ta' filgħodu l-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grek imexxi pontifikal solenni fil-katedral jixxandar dirett fuq dawn il-paġni u fil-għaxija fit-8:30 l-Isqof ta' Għawdex imexxi l-aħħar qudiesa illi bija nagħlqu il-jum għażiż tal-Assunta. Min-naħa tagħna eżies telespettaturi u intom li segwejtuna ma tfadlilna xejn li f'nirringrazzjawkom li kontu magħna, inħeġġukom biex tkomplu tgħixu dan il-mument sabiħ ta' din il-festa anki għada permezz tat-talb tat-tifħir lill-Omna Marija jekk jista' jkun ukoll qudiesa u qrara tajba minn qalbna nixtiequlkom il-festa it-tajba u l-lejl it-tajjeb.